Wara snin ta' stennija l-ħamis filgħodu tħabbar li fil-jiem li ġejjin se tibda l-installazzjoni ta' 40 arblu u 80 lampa fil-bypass tal-Imtarfa. Bypass li meta sar mill-ġdid fi żmien amministrazzjoni preċedenti, ħafna baqgħu mistaġba kif ma kinitx saret sistema ta' dawl biex fil-għaxijiet it-triq hija mudlama u perikoluża. Fil-preżenza tas sindki u kunsilliera mill-lokalitajiet ġirien tar-Rabat l-Imdina u Ħaddingli, is-sindku tal-Imtarfa Daniel John Attart fisser kif dan l-iżvilupp se jolqot mijiet ta' residenti li ta' kuljum jiffrekwentaw il-post. Dan l-iżvilupp ovvjament hawnhekk fil-bypass huwa żvilupp li se jintlaqa b'mod pożittiv minn ħafna u ħafna nies għalfejn. 10 snin minn tlesta it-talba ta' residenti kienet dejjem id-dawl fil-bypass. Ovvjament hawnhekk jeddu ħafna karozzi iżda lil minn dan jiġu ħafna nies minn kull imkien biex jimxu biex jiġru jew inkella bir-rota tajjeb u jibdew mill-4 ta' filgħodu sal-10 11 ta' billejl. Ġifieri il-bżonn tad-dawl ilu jinħass fit ta' żmien ilu kien hawn inċident. Infatti apparti d-dawl se jsiru wkoll traffic lights li jidhru hawnhekk warajja biex ovvjament it-triq tkun iktar u iktar sigura. Is-sindku tar-Rabat Charles Azzopardi esprima sodisfazzjon u qal kif id-dwal fil-bypass se jsiru wara ħidma konġunta bejn l-erba' kunsilli msemmija u l-għajnuna tal-Gvern. Jiena flimkien ma' sindku tal-Imtarfa, sindku tal-Imdina u sindku ta' Ħaddingli ddiskutejnija flimkien. Dieret l-urġenza li kemm jista' jkun malaj l-Ene Malta tagħmel il-lights li kienu daqshekk bżonn għalihom. L-għajnuna tal-Gvern ikkonferma s-Segretarju Parlamentari Ian Borch li tenna li dan il-proġett huwa xempju tal-ħidma kollaborattiva li qed issir bejn il-Gvern u l-Kunsilli Lokali mingħajr ebda distinzjoni politika. Naħseb li bl-intervent li sar ħidma bejn il-Kunsilli Lokali u f'dan il-każ deputat tad-Distrett, il-Gvern ċentrali permezz tal-Ene Malta sema u laqa t-talba wara li evalwa li kienet waħda pożittiva sabiex jiġu installati madwar 40 arblu 80 lampa u allura jitneħħa l-periklu darba l dejjem. L-għanu li x-xogħol jitlesta sas-sajf li ġej biex fi ftit xhur tkun issolvit problema oħra li residenti tal-Akwati kienu ilhom jilmentaw dwarha mingħajr suċċess.